In-numri huma xokkanti u bl-aħħar żewġ vittmi fl-ewwel jiem tas-sena l-ġdida issa telgħu għal 58 il-persuni li mietu fit-toroq Maltin mill-2022 l-hawn, numri li mhumiex sempliċi statistika iżda imwiet u sofferenza kbira l-qraba ta' dawk li tilfu ħajjithom. L-analiżi ta' dawn iċ-ċifri turi li l-2020 ħalliet 28 vittma fit-toroq tagħna. Fis-sena 2023 kellna 16 persuna li tilfu ħajjithom f'inċidenti ta' traffiku u s-sena l-oħra kellna 13 vittma, medja ta' fatalità kull xahar. Fis-sena l-ġdida diġà kellna żewġ vittmi, iż-żagħżugħ li skidja bil-karozza tiegħu f'Ħattart u tfajla minn Nepal illi ntlaqtet minn pick-up fil-Fgura. U minkejja li fl-2014 il-Gvern kien wiegħed li se jnaqqas il-fatalitajiet fit-toroq tagħna bin-nofs, huwa evidenti li din il-mira ma ntlaħqitx. Anzi, il-vittmi fit-toroq tagħna komplew jiżdiedu. Fl-aħħar jiem l-Aqda Doctors for Road Safety rimarkat kif anke lejja u l-istress fuq il-post tax-xogħol qed jaffettwaw lis-sewwieqa iżda fuq kollox hemm l-abbuż minn sustanzi illeċiti li jħallu effett kbir fuq il-kontroll tal-vetturi. Fuq Net Television, it-tabib Gordon Caruana Dingley spjega kif apparti l-impatt fuq livell uman hemm ukoll impatt ekonomiku fuq vittmi li jibqgħu feruti wara inċidenti, speċjalment dawk li ma jkunx possibbli għalihom jirritornaw għax-xogħol illi kienu jagħmlu qabel.